L-aħħar aġġornament tal-Bank Ċentrali ta' Malta dwar l-ekonomija Maltija, l-ekonomisti tal-bank sostnu li s-sentiment ekonomiku żdied fuq il-medja storika tiegħu matul ix-xahar. Qalu li żieda fil-fiduċja fis-setturi tas-servizzi u tal-industrija għelbet tnaqqis fis-sentiment fuq oħrajn bħal kostruzzjoni. Fil-fatt is-sentiment fil-qasam tas-servizzi żdied b'mod qawwi minn kważi 17% f'Awwissu għal kważi 23% f'Settembru. Fl-analiżi tagħhom l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li f'Awwissu tkabbir annwali fil-wasliet tat-turisti kien ogħla minn dak irreġistrat xahar qabel. Jinnota wkoll li n-nefqa tat-turiст f'Malta żdiedet b'2.8% wara żieda ta' 1.8% f'Lulju. Il-produzzjoni industrijali wkoll żdiedet b'ritmu aktar maġġel meta mqabbel ma' Awwissu. Bl-istess mod, il-volum fil-beħ bl-imnut kiber b'mod qawwi fuq is-sena ta' qabel. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali żiedu jgħidu li l-kundizzjonijiet fis-suq tax-xogħol komplew ikunu favorevoli bin-numru ta' nies qiegħda irreġistrati u r-rata tal-qatt jibqgħu baxxi minn ħarsa storika. Fil-fatt iċ-ċifri tal-Aġenzija Jobs Plus juru li l-att ta' persuni qiegħda niżlu għal 1645. Joħroġ ukoll li f'April li għadda l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu b'aktar minn 11,200 jew b'aktar minn 7% meta mqabbel ma' April tas-sena li għaddiet. Dwar ir-rata tal-inflazzjoni jgħidu li l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut kien stabbli fil-livell ta' 1.7%. Fuq kollox innotaw li l-Kaxxa ta' Malta li hija bbażata fuq id-dħul u l-infiq attwali rreġistrat surplus ta' kważi 210 miljun euro li huwa kważi 96 miljun euro ogħla meta mqabbel ma' Awwissu tal-2018. Il-Bank Ċentrali qal ukoll li d-dħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 61 miljun jew b'aktar minn 13%. Fl-istess xahar id-dejn tal-Gvern kien kważi 32 miljun euro anqas meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.